93% tal-kunsilli lokali qed jitrażmettu l-laqat tagħhom b'mod dirett online. Dan ifisser li għad fadal 5 kunsilli lokali biss minn fost 68 li għadhom għaddejjin bil-proċess sabiex jibdew jitrażmettu l-laqat live. Dan intqal mis-Segretarju Parlamentari Stefan Buontempo fl-isfond li kienet trażmessa live laqgħa tal-Kunsill Lokali ta' Sannat. Buontempo qal li sa Marzu ta' din is-sena il-Kunsilli Lokali kollha se jitrażmettu laqgħat live. B'hekk tkun qed titwettaq wegħda oħra elettorali dik li l-Kunsill Lokali qarreb iżjed lejn il-komunità. Fil-fatt, il-Gvern ċentrali investa mal-250,000 euro f'installazzjonijiet u 100,000 euro fi spejjeż addizzjonali. Buontempo żied jgħid li b'dan il-mod tissaħħaħ id-demokrazija, l-kontabilità u trasparenza. Rridu kunsilli lokali qrib in-nies. Issa, bil-ħajja maġla ħafna nies m'għandhomx ħin joqogħdu jattendu fil-binja waqt il-laqgħa tal-Kunsill Lokali. Fil-kumdita ta' darek jew fuq il-post tax-xogħol tista' segwi il-laqgħa tal-Kunsill Lokali tal-lokalità tiegħek u tara kif jittieħdu id-deċiżjonijiet. Ħafna drabi nisimgħu ċertu kritika fuq il-Kunsill Lokali, imma inti qed tieħu interess fil-lokalità jew tikkritika biss. Mela, mid-dar tiegħek, mill-karozza tiegħek, mill-kampanja, ara x'tip ta' deċiżjonijiet qed jieħdu il-kunsillera tiegħek wara kollox inti tellajthom biex jirrappreżentawk fil-lokalità tiegħek. Wara li jintemm dan il-proċess hemm il-ħsieb li jkunu trażmessi live laqgħat ta' kunsilli reġjonali biex verament il-pubbliku jkun ta' sehem fil-bidliet li jixtieq jara.